Sa issa fl-elezzjoni ġenerali kien hemm żieda fil-voti midfuqa, żieda f'kull distrett meta ċifri jiġu mqabbla mal-aħħar elezzjoni ġenerali tal-2022. Sal-ħin ta' satejn it-turnout kien dak ta' 43.6%, 3.1% aktar mill-elezzjoni ġenerali tal-2022. Dan kif sal-istess ħin 4 snin ilu t-turnout kien dak ta' 40.5%. L-akbar turnout kien irreġistrat fl-ewwel distrett b'47.3%, segwit mit-8 distrett b'46.5%. Ta' fil-waqt li lanqas turnout kien dak ta' 39.8% fit-12 distrett u fit-3 distrett b'42.4%. L-akbar żieda meta komparata mal-elezzjoni ġenerali tal-2022 kienet irreġistrata fit-tieni distrett b'5.1% għalkemm fil-verità sa satejn kull distrett wera żieda minn 4 snin ilu l-hawn. It-tieni l-akbar żieda kienet irreġistrata fit-8 distrett segwita mill-11 distrett. It-turnout sa satejn ta' wara nofsinhar kien is-segwenti. Fl-ewwel distrett 47.3%, żieda ta' 3.4% mill-2022. Fit-tieni distrett it-turnout kien dak ta' 43.4%, żieda ta' 5.1%. It-tielet distrett ra turnout ta' 42.4%, żieda ta' 3.5%. Ir-raba' distrett turnout ta' 44.4%, żieda ta' 1.6%. Turnout ta' 43.2% fil-5 distrett b'żieda ta' 3%. Fis-6 distrett it-turnout kien dak ta' 42.7%, b'żieda ta' 3.4%. Fis-7 distrett turnout ta' 42.6%, b'żieda ta' 3.5%. Fit-8 distrett it-turnout kien dak ta' 46.5%, b'żieda ta' 4%. Turnout ta' 46% fid-9 distrett b'żieda ta' 3.5%. Dan fil-waqt li fl-10 distrett sa satejn it-turnout kien dak ta' 42.6% b'żieda ta' 1.1%. Fil-11 distrett it-turnout kien dak ta' 42.9% b'żieda ta' 3.6%. Fit-12 distrett turnout ta' 39.8% b'żieda ta' 2.1%. U fit-13 distrett it-turnout kien dak ta' 43% żieda ta' 2.5% minn 4 snin ilu l-hawn. Faċċar huwa illi aktar nies ħarġu jivvotaw sal-ħin ta' satejn meta nqabbel ma' 4 snin ilu. Wieħed irid ifakkar illi dawn huma ċifri relatati mal-votazzjoni tal-lum u ma jinkludux l-elezzjonijiet bikrija illi kien hemm tul il-jiem tas-Sibt, Tlieta u l-Ħamis.